ħdej knisja ikun hemm binja daqsxiex. M'għandix tagħmel sens. Fil-fatt, dik. Per eżempju. Dak għalija mhux aċċettabbli. Issa dik se nagħmlu. Dak mhux aċċettabbli. Issa dik se dik waħed. Suppost qatt ma sar. Għalet għalija mhux suppost qatt ma sar. Għalhekk hemm bżonn review tal-local plans għax dak il-każ huwa każ klassiku fej il-local plans jippermettih. Dak il-local plans jew id-DC-15? Le DC-15, ħamil ċara. Il-local plans, kull biċċart li għaw Malta u għawdex, tajlik eżattament kemm tista' tibni, kemm għoli, ġifieri, u x'inhu l-użu. Id-DC-15 kull mu id-dettal ta' ġewwa. Iva. Għala. Lex, l-NX2 hija. Ħabbaloli. Ħabbaloli, mhux hekk dik il-binja hija għolja daqshekk. Għax l-NX2 tippermetti tkun għolja daqshekk. No, inti l-għoli ħireġ mill-local plans. Mhux sewwet jgħidulek. Le, żomm, il-local plans jgħidulek kemm tista' tibni solari. Issa, x'għamlu? Mela da solari, jekk jgħidu 5 solari. Mela 5 solari pereżempju, ħandu nżomma sempliċi, jiġu 20 metru. Xorta 20 metru tista' tibnillu. Mela 5 solari jiġu 20 metru. 5 solari jiġu 16 metru. Naħsmu fuq ġatlek li l-mezz mhuwiex l-strong point tiegħi. Mela, ħan semplifika. 5 solari jiġu 16 solari. Mela dik hija l-NX2 hemmhekk, kellha waħda. Mela dik hija l-NX2. Mela familjari magħha. Mela żewġ solari hemmhekk inti jiġu 11 metru 40. Allowable maximum height in meters without basement. U mhux hekk biss tara għandek tlieta kemm iċċara u tonda r-regola ġifieri. Ma fl-dinja spjegali forsi mela hija tawwek anke biex nitgħallem sewwa b'moħħi miftuħ. Flima d-dinja żewġ solari jiġu 1140 ħlief forsi ta' Gulliver. Le, allowable, ġifieri għax inti għandek 1 meter lampra morta titnaqqashom. Sewwa, mela ġejna, mela 11.4. Calculator ġiħalla. Eżatt, 11.4. Mela 11.4 minus 1 ġejna 10.4. Ġejna 10.4. Għandek l-slab? Għandek l-slabs. L-slabs kemm huma Piet? Eżatt, 30 60 minus 60. Kemm baqa'? U qegħdin Ejja. Qegħdin 10, kemm qegħdin? 980. 9.8. 9.8. Issa, Aħjar bajt sensar naħseb. Issa, ġvita tajt iġvi dawk il-metri u maħżina? Mhux hekk, mela 9.8. 9.8 kemm jiġu? 9.8 baqalna, xridu neħħu issa. Dak iż-żmien bil-liġi tas-sanità l-antika. Mhux l-antika ma jidli issa bil-liġi tas-sanità issa 2.6 loli. Fit-2015 kemm il-liġi tas-sanità antika. Ivi, li kienet titlob 3 metri solari, 2.75, plus torba u dal-affarijiet, u kienet hekk, dan 11.4 meter. 3 solari u nofs, 3.56. X'inhu 3.56? Kemm ikollok solari bil-2.75. Bil-ġodda. Bil-2.75. Bera, xinti bil-2.75, un bat għandek, per esempio, il-madum, il-torba, un bat, per esempio... Minti minn barra u tittara? Għax inti għattajt l-slab. Mela, ok, bella, naqtaw dawk. Mela, tajna l-opera morta. 1 meter. Tajna l-slab li huma piet kollox, jek fa naħdmu fuq żewġ solari, u naħneħu t-torba. Il-torba, jek jagħmel li iktar torba minn 15 centimeters, ħanolli ħundendlu fuq il-ceiling fence. Piet ieħor, 30 centimeters. Iġifieri kemm ġejna? 9.5. Division by 2.75. Għadna 3 solari u nofs. 3 solari u nofs, jifiri f'żewġ solari, fej kontu qabel il-defsu żewġ solari, jessa t-defsu 3. Għala, il-bita xogħli. Tissorprendik dil-ħaġa jew. Ħanek ħaġa, nitkellek il-verità, aħna fuq ġis-solari ma tantx, ma jek taħdimha fuq tal-erba solari, iktar hija ir-reja, ma tal-biċċa kbira 4-5 floors. Jekk trid naħdmu fuq l-erba solari, ma jiena perswas. Dak hu fuq ta' kollox. Ma dawk il-kejlijiet, dawk il-measurements, dawk ma ġewx inventati fl-NX2 ta' ġifieri, ma ġewx inventati 2015, dawk ġabuhom mill-miżuri tal-local plans ukoll ta'. Inti il-problema li. Ma ġifieri inti qed tgħidli. Daħal solar żejjed. Il-verità huwa illi. Il-Alla daħal solar żejjed? Le, għażgur. Imma, okej, mhux iż-żviluppatur gwadanja. Is-sit tal-art bija. Le, ukoll.
Ukoll, bro. Mela. Bro, jien kont imbiħhom daw l-affarijiet. Titnej. Mux ħallejk, għajli. Mela. Jekk inti għandek biċċat, jekk għandek biċċat. Jekk jiena biċċat, mor taħjar. Imma li mor taħjar imma. Minti bil-percentaċ, l-ewwel bilna. 30-30. 30-30. Iva. Mela, 30% li jekk int mela. Tajjeb bil-mod, il-mod. Mela. 30%, inti trid toħroġ minn hemmhekk 30%. Sewa. Issa, jekk inti biħejt 5 flats flok 4. Sewa. U daw biħejtu biex kunu sempliċi mit-telf li wieħed. Inti għamilt 30% ta' 500,000, mhux 400,000. Naqblu. Equals għamilt ħafna iktar flus. U naqblu l-investiti iktar flus. Ija, ma dawk il-30% tajton fil-bidu. Inti għattaj. Bro, inti għatti 30% li ħalija. Eżatti. 30% mill-proġett. Fuq 3 snin, per eżempju, banġa 10% fis-sena. Issa tikkomplika lix l-affarijiet. Sibtni ignorantu stja t-tiġribija. Mela, ismani. Naqblu. Mela, bilna. Tewa, ġiri 30%. Eżatti. 30% ta' 5 fuq 4. Fuq 5 fuq 4. Li huwa aktar, ġiri 30% ta' 500,000 versus 30% ta' 400,000. Ħalli prova naħdem moħħi. Tafxin tagħmel John, inti niġi hawnhekk jien ngħidlek, lek isma'. Inti kiku għandek studio tħaddem tnej minn nies. Taqla inqas milli għandek 14 ruħ, naqblu li għandek 14 ruħ, għadmu miegħek hawnhekk. Għandi ma fimtix tal-analogija. Kemm miegħek hawnhekk inti? Tal-jobs baset jaraw. Le, kulħadd bil-ktieba. Le, ngħidu isma'. Imminti taħseb il-verità illi kiku qed jaġħatta tagħmel podcast iħaddem persuna ħajaqla daqshekk li tħaddem għaxra minn nies. Ma jerġa' dan mistoqsija. Jekk jagħmel podcast. Isma' fejn tistaqsin inti il-mistoqsija mhux qed nifhem. Le l-verità hija x'inti qed tgħidli isma' jekk tibni iktar flats ħataqlek iktar flus. Mhux ovvja. Għax inti tagħmel 30% ta' kull flat. Ta' investiment ikbar. Imma l-investiment ikbar inti tfendih? Tfendi kemm kellek ħassi kontrattur bħal kull business ieħor, jekk tagħmel fabbrika żgħira, għandek investiment żgħir u għandek il-relatat. Jekk għandek fabbrika kbira. Ma tgħidlix li imma tpendi għax inti tpenġija isa l-landowner tal-iktar li qed jagħmel flus hawnhekk. Aħna wkoll naqgħu il-flus. Alla ħareslek. Imma inti għadek kif għatli kwartilu, mhux aħna tal-landowners aktar li jagħmlu flus. Iwa, imma daw jaġevolaw. Aħna kieku miflok 5 tista' tibni 4, aħna l-istess nixtru għata. Nixtru l-art, naqalaw iktar, naqalaw inqas, imma ninvestu inqas. Ivi aħna ma nix problema, jekku s-sitsu. Ma ta' economies of scale, ġifiri jena perswas l-lum Stifala Group musejot jintriga bi-blokka ta' 5 appartamenti. Illum il-ġurnata inti bl-economies of scale jgħabillek l-sib plot fej tista' titfa' 5 appartament u tajt diħan. Aħna għan iktar impiegati, nħadmu iktar nis, allura inti proġett zaħir jispiċċa nitilfu l-flus minnu aħna l-lum ġifiri. Issa, il-verità hija il-ma biċċa xogħol hija imma min ikun il-lobbja, liktar li kunu li jillobjaw biex fuq l-artijiet jizditu l-permessi, di ma nsax tifhem għajsek, John, u jisek minn minni, il-realtà hija dik illi hemm l-landowner immu li jillobja, mela jirħammu nil-lobja mal-gvern biex l-artijak tista' tibni iktar u ma tinħallas tagħha. Il-lobby group tal-landowners minn huma? Ifni ħaġa imorru individwalment daw ħafna, m'hemmx, jiġifieri m'hemmx assoċjazzjoni. U intom qatt ma mortu għattulus ma' kif ħan għamlu biex kollna naqdiktar fejn nibnu. Fis-sens ma nifhimha tagħli kieku għamiltu għax huwa biex ta' dak il-messier tagħkom. Titngħidlek John, aħna jekk hawn xi ħadd jaħseb illi aħna kun nibqgħu nibnu u nagħmlu overdevelopment kuntenti, kun naf li jaf il-bini li ħafna żviluppaturi kbar li iktar li jaqbillhom ta' jekk jieqaf ta'. Għax inti jispiċċa sempliċi. Jonqoslok l-istok, jollek il-prezzijiet, u l-istok tagħna jiġi jiswa aktar flus. Imma aħna bħala assoċjazzjoni l-ewwel ħaġa nirrepreżentaw l-żviluppatur żgħir. Inti ħanibdilek waħda taf inti l-MDA illum ma tippreżentax l-iżviluppaturi biss, illum tiżviluppa kontratturi, l-estate agents. Ivi għandna biżibilju sa condominium companies, suppliers. Iġifieri aħna nirrepreżentaw il-kulħadd. Mela, jiena għalija u evidenti ma inti isek
tkun intransiġenti fuqha dil-parti fej li f'daqqa waħda stembaħna meta tniet il-DC-15 bl-annex tuġu fih, u f'daqqa waħda stajna nollu. Ma kienx jaf xi diskussjoni dik kienet sorpriża. U f'daqqa waħda bdejna nollu l-affarijiet b'żewġ solari. Olejna, bro, tajġa. Il-total height huwa l-istess baqa. Erġa' tella li dik l-ostra. Għajja msamma jitla, nabdu għaxot tiħor. Mela, li għalek twil il-podcast. Mela, għamilna dik is-somma l-ewwel, mela eja ngħidu, biex ta' kien hemm mument fej flok libna bil-stories, ġir bdejna ngħidu. Bil-metri. Dorna bil-metri. Għasek solari, tlaqna bdejna nitkellmu bil-metri, hija xi ħaġa li xtaqnija nitkellmu bil-metri għas sempliċi raġuni li fl-ebda pajjiż fid-dinja ma jitkellem bis-solari meta titkellem fuq l-ori tal-bini, għax inti solar, jista' jkollok solar, ma inti fil-passat stajt taqbad tagħmel l-istess binja, ħajk għal xi minn immaġina. Għax l-overall height baqa l-istess. Iri dawk tal-Enex, mill-iktar postoli sal-bankina l-istess. Imma x'kienu jagħmluhom? Kienu min jagħmilek 2.75 skont il-liġi. U sajt għamlu 4 metri flet, inti dak iż-żmien ukoll oli? Xiġifieri? X'inti, mela, ħanajk ara. Imma min il-Madonna ħajamel il-flet 15 filata. Inti tara ħafna commercial ngħidulu bid-double height. Ija. Għal dik ir-raġuni kien illi inti. Il-commercial, meta jkun 15 filata, per eżempju. Għax inti bl-overall height l-istess. Dak ma kien hemm xejn li kien jipproteġi kontri. Le, għax inti l-overall height l-istess. Inti x'kienu jagħmlu ħafna fejn kien hemm il-commercial. Imma jankunu speċ ta' realistiċi u oġġettivi. Ġeneralment residential u l-biċċa l-kbira ta' dal-pajis huwa residential. Huwa jien ħadem fuq 12 filata sewwet ngħidu. 12 filata li fihom piet kull wieħed. Yes, correct. So 12 times 30 is. Fil-verità, imma il-liġi l-overall height baqa l-istess. Tit kafe. L-overall height baqa l-istess. Jekk kienu 2.75. Li, ma dik għamilni somma, bro, terġas ġalni namel il-mezz, ma d-donna. Le, ma l-minimum. Biex umbat insult to injury. Ma lejtu l-ħajt. Li ma lejnix. 4 solari ħdim ta' ġew 6.32. L-overall height l-istess ba'. Jina ħdim ta' naqqas l-affarijiet kollha li semmejtu qabel. Min għandu raġun għal min qed isegwi dan il-podcast jekk hawn xi perita u barra li jista' jagħmel naqra din is-somma u fl-aħħar jikkonkludi jekk hux Michael jew John. Illum iddaħħal flettieħor. Le, ma żomm għax issa nagħmlu konflazzjoni ta' żewġ dibattiti. Mela, dibattitu wieħed. Olew il-binjiet inti tajt lejn qed ngħid iva. Eżatti. L-overall height il-liġi baqgħet l-istess. Andre Pizzuta wkoll qabel ma' John fil-podcast kien hawn il-President tal-Kamra tal-Periti u meta tkellimna. Meta tiġu flimkien u nispjegawha flimkien. Mela tlaqna.